Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew flimkien nirringrazzjaw lil Alla ta' tantu tan barkiet li jebatilna fil-ħajja. Imma fuq kollox itolmuh maħfra sinċira flimkien tal-ħtijiet kollha tagħna għaliex aħna l-koll mitinbin. Int ħanim bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok imħabba magħna mitinbin. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiħnina tiegħek mulej. Għati widena t-talb li tagħna. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna inkomplu sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-litra lill-Lut. Ħuti, billi l-uliet għandhom l-istess dem u ġisem, Ġesu ukoll bl-istess mod sar bħalhom. Għax mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu il-mewt fideh, jiġifieri x-xitan. U jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjasrin għal omorhom kollu. Għax ta' bil-ħaq mhux lill-anġli jrid jgħin, imma lill-ulied Abraham. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal nubiet il-poplu. Għax billi u stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ngħidlu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u daqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li fitxu il-mulej. Ħabirku biex tarfu il-mulej u l-qawwa tiegħu, fitxu l-wiċċu l-ħin kollu. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha l-ġustizzja tiegħu. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jisemgħu leħni, jgħid il-mulej, u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakbu Ġwanni għand Xmun u Indri. Issomm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha.
resaq leha, qabada minn ida u qajjimha u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-għaxxija mbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-bieb inġabret il-belt biħġara u fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir tax-xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada filgħodu kmieni qabel ma żernaq qam, ħareġ u mar f'post imwarrab u għatem jitlob. Xmunu sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh qalulu kulħadd jistaqsi għalik u qalilhom ejjew immorru band oħra fl-irħura tal-qrib ħalli nippridka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilija kollha jippridka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-silta li għadna kemm rajna immeħuda mill-ewwel kap ta' San Mark. Ġesu għadu fil-bidu tal-ħajja pubblika tiegħu. San Mark jgħidilna kif kienet tkun il-ġurnata normali ta' Ġesu. Kien ifejjaq il-morda, ikeċċi x-xjaten, jippridka u jitlob. It-talb għal Ġesu kien importanti. U għalija u għalina. Illum il-ġurnata qegħdu nużaw frażi bl-Ingliż ta' spiss quality time. Missier jew għandhom 1000 ħaġa ma xi ilaħqu. L-tfal għandhom biss ftit ħin minn tagħhom imma jgħidulek qed intihom il-quality time. Qed intihom ħin ta' kwalità. U jiena fit-talb qiegħed nagħti quality time. Il-Alla qed intih il-post tiegħu. Għalinna San Mark kif kien jitlob Ġesu kmieni filgħodu qabel ma żernaq qam, ħareġ u mar f'post imwarrab u għatem jitlob. Jekk għal Ġesu it-talb kien importanti, aħseb wara lija u għalina. It-tieni ħsieb li xtaqt naqsam magħkom kien kif beda s-silta tal-Evanġelju tal-lum, San Mark. Jgħidilna li Ġesu mar fid-dar ta' Xmun u Indri. U qalulu li Xmun u Indri kienet marida. Mar u qabada minn ida. L-isqof Amerikan Faltin Sheen jgħid illi Ġesu it-tabib divin qabada minn ida. Bħal meta jiena immur nagħmel vistant it-tabib u jara kif inni saħħti billi jaqbad lidi u jħoss il-polz. U mbagħad itini l-mediċina meħtieġa. Ġesu qabada minn ida. Ħass li kienet marida u fejjaqa. U mbagħad baqa' jżomma sakemm qamet minn fuq is-sodda. Ġiet ftaħħa u bdiet isservihom. Din lezzjoni għalina. Jiena fil-preżent naħdem ma' 3 saċerdoti oħra fil-kura tal-anzjani
fir-residenza ta' San Vincenz hemm 1500. Ħafna mill-anzjani għandhom min jiġi jarhom jirringrazzjaw lil Alla. Imma hemm ftit li m'għandhom il-ħadd. Jien m'iniex kapaċi nagħmel bħalhom il-mara ta' Pietru u nibda nservi. Jiena niftijem li mmur San Vincenz darba fil-ġimma, darba fix-xahar u dak l-anzjan u l-anzjana ngħidilhom ħanibda niġi narakom. Ħanadottakom jiena. Ħanibda nservikom jiena kull ma tkom bżonn. L-aħħar ħsieb u nieqaf hawnhekk. San Mark jgħidilna l-apostli qalu l-Ġesu kulħadd jistaqsi għalik. Jiena nistaqsi għal Ġesu meta jkolli bżonn, jew nkella nistaqsi għalih anka biex nirringrazzjah ta' kull ma jagħmel magħna. Jalla Ġesu jibqa' jgħinna fil-ħtiġijiet kollha tagħna, ħalli dejjem infittxu lilu u nservuh fl-oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Issa nitolbu lil Mulej Ġesu. U jaf il-bżonnijiet tagħna. U jaf il-ħtiġijiet tagħna. Aħna nafu bl-imħabba kbira li għandu għalina. Għalhekk żgur ser jilqa' u jaċċetta dawn it-talbiet tagħna. Mulej, mexxi l-Knisja tiegħek hija u tħabbar it-tama li tiġi biss minn għandek. Ismana Mulej. Sabiex il-popli mifrudin bejniethom isibu mill-ġdid ir-rieda li jiddialogaw u jaħfru li xulxin nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal persuni li jħossuhom weħedhom, għall-anzjani, għal dawk li għaddejjin minn kull xorta tal-batija, sabiex isibu fostna min jgħinhom u jfarraġhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Sabiex l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tħabbibna ma' Alla u bejnietna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Missier Qaddis li taf x'hemm moħħbi fil-fond ta' qalbna. Fidejk inqiegħdu dawn it-talbiet tagħna. Aħna u nitolbuk biex tismana. Dan nitolbuk bl-istess Kristu Sidna. Amen. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missili jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerta tagħna l-poplu tiegħek u għamel biha nitqazzu u nqalgħu minn għandek il-ġid li qegħdin nitolbuk bl-istess Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien iroddulek ħaj bi Kristus Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. Ta' sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġel kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej. Inti lajn ta' kull dossija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li met kien sejnata biex meraj ħibati, ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajju u l-kalċ tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Sant jaqgħadna f'ġisem wieħed li-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt, sem fil-wirt, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Imqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missielna li int fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. ħobża ta' kuljum matina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej kull deni. Għatina fit-tiebu aħna tiegħek il-paċ fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħalsa minn kull inkwiet. Aħna li qed nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares li jgħidnu bietna. Iżda ħares sejn il-fili tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-għaqda li trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, fiċċu kontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek,
Ekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq ħalli ngħixu ħajja li toġob lilek bl-istess Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna ħlesejna waqf magħna glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, uri inti jomna. Għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Fit-tieni misterju tal-glorja nikkonsidraw meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Mis-sena inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnati. Ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Fit-tielet misterju tal-glorja nikkonsidraw meta sina Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Mis-sena inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Fir-raba' misterju tal-glorja nikkonsidraw meta sina Marija
kienet imtella s-sema biruħu bil-ġisem. Missina anti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema egda flat. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, għafirna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħalniex fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispetu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Fil-ħames misseri minn tal-glorja meta Sina Marija kienet ikkurunata mit-Trinità Mqazza. Missina anti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema egda flat. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħanix fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazz mimrija l-mulejmek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frotta ġiftija ġissu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispetu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek li najdu, għali xaħna trufnati u li teva. Lilek nidu, aħna li nikpu nofqu d-dana wittadmuħ. Ejja mela f'kata tagħna, daw għalejna dawk lajnejk tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġessu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa,
Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, l-bżonnijiet tiegħu. Missejna anti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek deflat. ħobża ta' kuljum matina l-lum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-dinja. Slim għalik, Marija, b'ringrazzi mimlija l-mulejmek, imberk inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erbiħ tal-purkatorju. Għattijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem id-dililom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal tana. Kristu l-qattal tana. Missiret henna alla. Henna lina. Ibben alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu għaddis alla. Henna lina. Spritan għaddis alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Malla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħnina. Itlopalina. Om tal-grazzja talla. Itlopalina. Om xebba. Itlopalina. Om mit-tama. Itlopalina. Om li zjed safja. Itlopalina. Om li zjed nadifa. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġir. Itlopalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kolokaqal. Itlopalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera tal-dussija. Itlopalina. Front tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tiba. Itlopalina. Guarda mistika. Itlopalina. Tori ta' David. Itlopalina. Tori tal-Avorju. Itlopalina. Dar tad-deb. Itlopalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Saffa tal-modda. Itlopalina. Ken tal-mitimbin. Itlopalina. Faraċ tal-imniktin. Itlopalina. Faraċ tal-immigranti. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnislam najla ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infelli x-xitan u l-ispiet ħżina l-oħra li ġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġużepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-kafda Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlopalina. San Sebastian Martri. Itlopalina. San Turrocco. Itlopalina. San Paul Messina. Itlopalina. San Publio. Itlopalina. San George Preka. Itlopalina. Beatu Nazio Falzon. Itlopalina. Beata Deodata Pisani.
Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Malla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Makkolat Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu qaddisin kollha tiegħu.